Forsi bħal ħafna oħrajn ilek taħseb illi tixtieq tagħmel bidla, illi tixtieq li tirranġa xi parti jew oħra minn ħajtek u fil-qasam tiegħi nifokaw l-aktar fuq il-fitness, fuq il-fat loss, fuq it-toning. U għal daqstant ikolli mistoqsija komuni, imma tant nisma' affarijiet u tant nisma' x'affarijiet iridu jsiru aħjar li ma nafx minn fejn ħanaqbad nibda. U normalment il-bidla tibda minn sempliċiment il-friġġ jew il-kabord tiegħek. U biex nispjegalek ftit, jekk jeżistu xi shortcuts, jekk nistgħu ngħidulhom hekk, ta' kif inti mill-ewwel tibda tħossok aħjar u anke tibda tagħmel bidliet fid-dera aħjar ukoll, huwa billi tnaqqas ħafna jew saħansitra biżmien telimina il-misħut jekk nistgħu ngħidulu hekk zokkor miżjud mal-ikel jew zokkor miżjud mal-prodotti li qed tieħu u dawk il-xaħmijiet illi huma modifikati. Bħal pereżempju nsemmu l-hydrogenated oils jgħidulhom daw, il-canola oil pereżempju. Allura inti x'tista' tagħmel? Inti minflok ma tgħid jiena ħaniċċaħħad minn kollox u ħanoqgħod nara ħadd ieħor jiekol jiena ma nikol xejn, illi ovvjament hija ħażina ħafna, mhux biss mentalment imma anke fiżikament. Huwa illi inti minflok tibdel. Mela jekk għandi canola oil pereżempju fil-kabord, ħanibdlu għal extra virgin olive oil. Għanna tanċorti f'dal pajjiż u fil-Mediterran illi maħna neqsin xejn minn dan l-extra virgin olive oil. Allura nistgħu nissapportjaw anke l-prodott lokali, prodott Malti u nixtru żejt ta' żebbuġa extra virgin illi mhux biss huwa tajjeb fit-toma imma jagħmel ħafna ġid tas-saħħa minflok pereżempju dawn il-hydrogenated oils jew il-canola oil. Jekk qed nitkellmu fuq zokkor, sfortunatament hawn l-impressjoni illi cereals huma kollha tajbin għax huma cereal. Xejn affattu. Għandek cereals li pereżempju huma pjuttost naturali, bħal dak li jgħidulu l-oats, jew inkella ċertu anka ċereali oħrajn magħmulin minn grains illi huma pjuttost naturali, però hemm oħrajn illi huma super artifiċjali, miżjudin bit-zokkor, manifuturati wara ħafna proċessi u dawn ma tantx jagħmlu ġid tal-ġisem kemm għad-dera u anke s-saħħa. Kif nista' nkun naf jiena liema prodott tassew huwa aktar ġenwin minn ieħor? Billi nidra niċċekkja il-labels l-informazzjoni ta' wara. Jekk nara illi għal kull 100 gramma ta' prodott, pereżempju, hemm naqra iktar mhux ħażin minn 5 grammi ta' zokkor, ta' added sugar jew ta' sugar, nikkonsidra illi hemm aktar ngħidu aħna minn 10 grammi għal kull 100 gramma li npoġġu dak il-prodott lura f'postu u naraw insibu xi ħaġa aħjar. Però kif qedtilkom qed nitkellmu fuq iċ-ċereali, l-oats pereżempju huwa wieħed mill-aktar magħruf u anke approvat illi ħajjin bħala ċereali. Però m'għandek bl-ebda mod inti tieħu ċereali bil-fors biex tajt jiena qed nieħu xi ħaġa filgħodu. Għandek min jipprattika s-sistema issa tant magħrufa u tant approvata anke xjentifikament ta' intermittent fasting, illi bażikament dak li jkun ma jikolx filgħodu malli jqum, però l-ewwel ikla tiegħu tkun pereżempju il-lunch. Dan l-intermittent fasting sabu illi fost l-oħrajn jgħinna biex nixxieħu aktar bil-mod. Mela jgħinna nkunu aktar żgħażagħ milli il-proċess naturali kif ikun normali. Għaliex? Għax aħna qed inħallu gap twila bejn l-aħħar ikla ta' filgħaxija u l-ewwel darba li nikol filgħodu. U hemm min jgħidli imma jien allura ma nieħu xejn filgħodu, tista' jekk trid, però mhux bżonn jus li tagħmel hekk. Għax anzi huwa rakkomandat iktar illi inti tmur għal ilma still jew ilma sparkling, kafe iswed, ta' iswed, etc. F'każijiet importanti nsemmiha di ta' history fej forsi kien hemm anoreksja jew bulimja jew sintomi ta' dawn it-tip ta' issues, l-ewwel tkellmu mas-psikologu tagħkom, l-ewwel tkellmu mat-tabib tagħkom biex taraw anke jekk dak tip ta' ikel illi inti qiegħed daqsxejn timmaniġjah differenti aktar mis-soltu jekk hux ħajjajnek jew le. Però b'mod ġenerali għall maġġoranza tagħna anke dan l-intermittent fasting jista' jgħinna ħafna. Ħantikom daqsxejn aktar ħsibijiet u pariri videos oħra. Niltaqgħu.